nofsinhar tajjeb. Edna fil-ġimgħat illi għaddew illi ser ikollna sajf u propju dak illi ħabbarna aktar kmieni din il-ġimgħa qed jikkonferma l-istrateġija tal-Gvern illi se turi kif propju matul dan is-sajf il-Maltin u l-Awċin dawk kollha li jaħdmu fis-settur turistiku ser ikollna tassew sajf. Pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro li l-maġġor parti assoluta tiegħu se tkun injettata fis-settur turistiku. Pjan li l-stakeholders ewlenin f'pajjiżna iddeskrivewh bħala eċċezzjonali. Il-Kamra tal-Kummerċ illi qalet li dan huwa pjan ta' riġenerazzjoni illi jistimula il-konsum domestiku u intern ta' pajjiżna. L-Assoċjazzjoni tal-Catering Establishments illi laqgħa dan il-pjan u deskrivitu bħala wieħed b'saħħtu l-istess l-MHRA li kif ftaħt f'dan il-propju din il-konferenza deskrivitu bħala pjan eċċezzjonali. Il-pjan tal-Gvern huwa mifrux fuq żewġ binarji, dak tat-turiżmu intern illi b'dak li ħabbarna se naraw kif propju fi ftit tal-jiem oħra se jkun il-mutur ewlieni illi jiskatta it-turiżmu intern f'pajjiżna illi se jkun qed jixpruna lil eluf ta' turisti Maltin u Awċin f'pajjiżna stess. U wkoll ħidma bla preċedent kif aħna bħala pajjiż se nkunu qegħdin short term u medium plan illi aħna nattiraw turisti minn barra minn Malta propju biex jiġu f'pajjiżna. Il-turiżmu huwa s-sinsla tal-ekonomija f'pajjiżna. Għandek 30% tal-ekonomija illi tiddependi direttament propju mit-turiżmu. Wasalna għal pjan li tħabbar nhar it-tnejn illi għadda grazzi għal taħdidiet kontinwu, gradwalment aħna konna qegħdin aħna niddiskutu mal-stakeholders tagħna u żammejna dan il-kuntatt b'mod kontinwu u b'mod ħaj. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lit-tim dinamiku fi dan il-Ministeru għat-Turiżmu mmexxi propju mill-Segretarju Permanenti tagħna Ronald Mizzi illi kien strumentali fit-taħdidiet li kellna mal-stakeholders kollha f'pajjiżna ma' min iħaddem biex aħna stajna nifhmu x'inhuma l-ħtiġijiet tal-industrija fil-pajjiż. Xtaqt li f'dawn il-minuti li ġejjin nagħtu overview ta' kif b'mod tangibbli dak li ħabbarna nhar it-tnejn li għadda se jkun qed iħalli verament impatt pożittiv fl-ekonomija ta' pajjiżna b'mod partikolari fis-settur tat-turiżmu. Id-dialogu li aħna matulu ħriġna il-qafas ewlieni li fuq aħna ridna nieħdu deċiżjonijiet illi ħabbarna. Fosthom illi aħna nsalvaw l-impjiegi kollha li salvajna tul dawn ix-xhur u se nkomplu nagħmlu huwa proprju imsejjes fuq il-fatt li l-għajnuna supplementari se tkompli għal dawn ix-xhur illi ġejjin u dak se jkun qiegħed il-pern ewlieni li iwassal propju għas-suċċess ta' din l-istrateġija. Imma wkoll deċiżjoni tangibbli fosthom il-kontijiet tad-dawl u l-ilma għan-negozji f'pajjiżna il-maġġor parti tagħhom illi b'xi mod jew ieħor għandhom x'jaqsmu wkoll fit-turiżmu. Għandek rifużjoni ta' 50% għal 3 xhur għal dawn in-negozji illi se jkunu qed ifissru massimu ta' 1,500 euro għal kull applikant. Nefqa totali ta' 30 miljun euro u hawnhekk se nkunu qed naraw parti mill-kost tal-intrapriża li tkun qed tiġi assorbita. B'kollox ser ikollna 20,000 negozju illi se jkun qiegħed milqud b'mod pożittiv b'din id-deċiżjoni. Fid-dialogu ħareġ il-punt ukoll tal-liċenzji, il-ħlas tal-liċenzji li aħna ħadna deċiżjoni illi aħna nagħtu rifużjoni lura lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor għandhom liċenzja marbuta mal-ħidma tagħhom. ċank minn dawn in-nies li se jkunu qegħdin jiffrankaw din il-liċenzja huma direttament involuti fit-turiżmu. B'kollox kellna 12,000 negozju li ser ikun qed jibbenefika minn din id-deċiżjoni, 9,000 minn dawn huma direttament marbuta l-ħidma tagħhom fit-turiżmu. Li kieku kellna nagħtu eżempju qed ngħidu dawk kollha liċenzjati fosthom catering establishments, restaurants, cafeterias, lukandi, host families kif ukoll il-gwidi turistiċi f'pajjiżna wkoll aġenti ta' l-ivvjaġġar
u skejjel tad-diving. Dawn kollha l-liċenzja tagħhom għal din is-sena se jiffrankawha min kien għadu ma ħallasix mhux se jħallasha, dawk illi ħallsuha se jkunu ovvjament qed jingħataw il-flus lura. Kenna wkoll diversi miżuri li ħabbarna, wkoll ewlenija fosthom dik marbuta mal-kirjiet. Nafu li ħafna minn dawk li jaħdmu direttament fit-turizmu għandhom kirja marbuta mal-ħidma tagħhom u din se tkun qiegħda tiġi imtaffija. Ngħidu illi wkoll se nagħtu Restart Grant massimu ta' 2,000 euro negozji Maltin u massimu ta' 2,500 euro negozji Awċin u negozji li huma mmexxija minn nisa. Dan se jkun qiegħed jiswa 50 miljun euro. Ovvjament se jkollna wkoll iċ-ċans li matul din il-konferenza stampa nagħtu ftit dettalji brabta mal-mekkaniżmu tal-100 euro voucher illi se jingħata lil kull persuna illi għandha aktar minn 16-il sena. Dan ifisser illi il-persuni kollha illi se jirċievu dan il-voucher jistgħu jkunu qegħdin jużawhom direttament fit-turiżmu f'pajjiżna biex aħna nkunu qegħdin nagħtu dik l-injection importanti fis-settur turistiku. Jekk wieħed jagħti ħarsa lejn kif se jkunu qegħdin jintużaw dawn il-vouchers qed ngħidu li 80 euro minn 100 euro voucher se jkunu jistgħu jintużaw f'dawk l-industri marbuta direttament mat-turiżmu, dawk li huma liċenzjati mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Allura dawn huma qed ngħidu ristoranti, ħwienet tal-catering, lukandi f'pajjiżna, diving schools u wkoll oħrajn li b'xi mod jew ieħor il-liċenzja tagħhom toħroġ mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. L-20 euro oħra li jibqa' dawn jistgħu jintużaw f'kwalunkwe intrapriża li b'xi mod jew ieħor kellha tingħalaq fi żmien tal-COVID illi għaddejna minnu. Fosthom gażini, postijiet oħra illi ingħalqu, fosthom hairdressers, ħwienet tal-ħwejjeġ u oħrajn. Se jkollna ċans illi nitkellmu propju fuq dan il-punt ukoll. Mill-aspett ieħor bħalissa aħna għaddejjin b'taħdidiet kemm fuq livell lokali mal-awtoritajiet tas-saħħa kif ukoll fuq livell diplomatiku biex aħna inkomplu nwessaw il-lista ta' pajjiżi illi Malta se tkun qiegħda tiftaħ mill-ewwel ta' Lulju illi ġej. Kif ħabbar il-Prim Ministru propju fis-sigħat illi għaddew, ninsabu fi stadju avvanzat ħafna li aħna parti dawk it-19 il-destinazzjoni li aħna ftaħna diġà propju magħhom li aħna ħabbarna li mill-ewwel ta' Lulju se nkunu nistgħu niftħu lejhom se jkun hemm pajjiżi oħra illi jingħaqdu ma' din il-lista. Tajjeb illi nagħmel enfasi illi aħna it-taħdidiet fuq livell diplomatiku ma waqfux, anzi komplew jintensifikaw ruhom fil-jiem illi għaddew fejn prattikament qed ikollna medja bejn 2 laqat u 5 laqat kuljum ma' pajjiżi differenti biex aħna nifhmu forsi għal ma raġuni pajjiżna ma kienx mal-lista ewlenija tagħhom u nista' ngħid illi dawn it-taħdidiet ħallew riżultati tanġibbli. Nista' nagħti pereżempju eżempju ċkejknin bħal pereżempju kif rajna li isem Malta fl-ewwel ftit jiem ma kienitx inkluża fil-lista pereżempju tal-Latvja fit-taħdidiet li kellna fuq livell diplomatiku jiena spjegajt il-pożizzjoni tal-Gvern Malti u staqsejt għal liema raġuni x'kien il-kejl illi pajjiż partikolari kienet jikkunsidra f'dak il-mument partikolari. U f'dan il-każ pereżempju semma l-fatt illi Malta identifikat ħafna jew qabdet ammont sostanzjali ta' każijiet u kien hemmhekk permezz ta' dawn it-taħdidiet li aħna spjegajna il-politika tal-Gvern Malti illi aħna l-istrateġija tagħna kienet propju msejsa kompletament differenti minn uħud mill-pajjiżi oħra ta' madwarna fejn aħna it-testing tagħna kien wieħed b'saħħtu ħafna fost l-iktar pajjiżi fid-dinja li aħna għamilna testing. U dan allura aktar inti mhu ħadd tagħmel testing, aktar mhu ħadd istat iktar ħadd taqbad każijiet. U ovvjament spjegajt is-sitwazzjoni ta' Malta u f'dik il-laqgħa partikolari l-għada stess il-Latvja iddikjarat lil
Malta bħala wieħed mill-pajjiżi fejn huma lesti li jiftu. Ovvjament din hija sitwazzjoni kif spjegajna mill-bidu net li aħna se nkunu qegħdin inkejlu ġurnata b'ġurnata. Jiġifieri, jekk naraw li aħna ħabbarna pajjiżi li b'xi mod jew ieħor is-sitwazzjoni tagħhom tinbidel, Malta mhux se tiddejjaq xejn li tirtira lura minn dik id-deċiżjoni, jew jekk aħna naraw pereżempju li pajjiżi li avvanzaw fil-mod ta' kif huma qegħdin jittakiljaw is-sitwazzjoni u b'mod tajjeb ħafna allura se nkunu qegħdin kif semmejt aktar qabel inżidu aktar pajjiżi. Ġifieri għandi lista qudiemi mill-inqas hemm 5 pajjiżi oħra li aħna ninsabu fi stadju avvanzat illi nkunu nistgħu nikkonkludu. Minn hawnhekk nixtieq illi nirringrazzja lit-tim kollu li kien qiegħed hands-on matul il-ġimgħat u x-xhur illi għaddew biex aħna nkunu nistgħu nieħdu dawn id-deċiżjonijiet tagħna, nkunu nistgħu aħna nassistu lill-industrija. Nistieden issa lill-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu biex jagħti brief aktar dettaljata fost l-oħrajn fuq il-mekkaniżmi li se nkunu qegħdin aħna inħarsu lejhom fil-jiem li ġejjin brabta mal-vouchers fost l-oħrajn. Grazzi Ministru, Segretarju Permanenti, Sur Ronald Mizzi. Ħanati ħarsa daqsxejn lejn attwalment kif l-ekonomija ta' Malta żviluppat. Jekk kien hawn żmien fejn l-ekonomija kienet tapprezza is-settur tat-turiżmu huwa proprju bħalissa, fejn it-turiżmu nistgħu ngħidu kważi huwa ineżistenti. L-impatt li għandu it-turiżmu huwa impatt wieħed kruċjali fejn iktar minn kif semmejt il-Ministru 30% b'mod dirett jikkontribwixxi lejn l-ekonomija kif ukoll għandu impatti fuq diversi setturi fosthom dawk ta' trasport u anka tal-ikel. Fl-2019 kienu diretti affettwati 26,000 job li kull 10,000 job bejn wieħed u ieħor isostni 121 kull 10,000 turist isostni bejn wieħed u ieħor 121 job. U l-effetti ta' dawn ovvjament għandhom ukoll ta' dawk il-jobs li huma b'mod indirett. Li allura hemmhekk ukoll għandek numru sostanzjali 13,000 ta' part-time jobs li huma relatati ma' l-industrija tat-turiżmu. Qabel ma beda ġifieri sa Marzu ta' 2020 nistgħu ngħidu li Jannar u Frar kienu l-aqwa xhur li qatt kellha Malta f'dal aħħar 10 snin, iż-żieda kienet waħda li kważi irduppjajna l-ammont ta' turisti fl-aħħar 10 snin. Il-markets ħafna minnhom kollha żiedu kien hemm 3 jew 4 markets żgħar li attwalment naqsu milli attwalment iġibu turisti lejn Malta u issa wara ovvjament il-COVID se nkunu qegħdin għaddejjin bi pjan iktar b'saħħtu biex attwalment nattiraw iktar turisti mis-swieq li s'issa ġew iddikjarati miftuħa u minn swieq oħrajn li ħajkunu qed jiġu ddikjarati fil-ġranet li ġejjin li nistgħu niftħu. Attwalment il-settur tat-turiżmu żied l-expenditure, ġifieri it-turist żied l-expenditure tiegħu ġol pajjiż b'average ta' €1 biljun fis-sena iżjed mid-2010 sa 2019. U rajna differenza fl-ammont ta' turisti li jiġu lejn Malta, fit-tipoloġija ta' turisti li jiġu lejn Malta, li huma pratikament turisti ta' età iżgħar u wkoll it-turist li aħna bħalissa rridu nattiraw. Ħafna mit-turisti li huma anzjani bħalissa ikunu daqsxejn kawti għal mod jekk għandhom xi jsifru jew le. U allura fl-istrateġija li kellna qabel il-COVID se nkomplu għaddejjin biha biex nattiraw daw it-tip ta' turisti li nistgħu nġibu iktar lejn Malta u f'dawn il-gżejjer jieħdu ħafna pjaċir anka bl-events li nkunu qed norganizzawlhom. Bħall-industrija hija very intensive, labor intensive u ġejna f'sitwazzjoni minn kważi full occupancy għal kważi xejn f'temp ta' ġimgħa. U hawnhekk ħan narġgħu nkunu qegħdin nimxu
market b'saħħtu ħafna biex kemm jista' jkun fil-ftit xhur jekk huwa possibbli f'xahar jew f'xahrejn narġgħu nimlew kemm nistgħu l-impatt li kellna fit-turiżmu. Bejn wieħed u ieħor nikkalkulaw li potenzjalment l-ekonomija se tkun deprived bejn wieħed u ieħor b'1.7 billion fis-settur tat-turiżmu. Għandna l fuq minn 30,000 job li ġew impattati b'mod dirett jew indirett u dawn il-miżuri kollha qegħdin jgħinu biex innaqsu ovvjament il-kriżi u fl-istess ħin nistimulaw l-ekonomija Maltija sakemm attwalment l-airport jinfetaħ fl-ewwel ta' Lulju. Kif semmejna se nkunu qegħdin għaddejjin b'marketing aggressiv barra minn Malta, kif ukoll ħankunu qegħdin noffru numru ta' competitive offers biex nattiraw it-turist lejn is-suq lokali. Ma ninsewx li bħalissa is-swieq internazzjonali kollha ħajkunu qegħdin ħafna u ħafna iżjed minn dak li kienet jagħmlu qabel jippruvaw jattiraw turisti lejn xtuthom. U allura f'din il-kompetizzjoni rridu nkunu ħafna iktar b'saħħitna biex ovvjament nattiraw in-nies lejn pajjiżna. Ħanidħol daqsxejn fuq il-voucher tat-turiżmu kif attwalment jista' jiġi imsarraf. Kif semmit tajjeb l-Awtorità tat-Turiżmu se tkun responsabbli mill-ħruġ ta' 4 mill-5 vouchers ta' 20 euro il-wieħed. Dawn se jistgħu jiġu imsarfa f'hotels, hostels, guest houses, house families u HFPs, restaurants, takeaways u cafe, bars, snack bars u kiosks li huma liċenzjati mill-MTA. Jistgħu wkoll jintużaw għal excursions u diving operations. Ġifieri jista' xi ħadd jużhom biex jibda kors fid-diving jew inkella jieħu dak li ngħidulu sem f'diving activity. Il-proċess ħajkun li il-voucher ħajkollu QR code fuqu fejn wieħed jieħu l-voucher għand tal-ħanut, jiġi skenjat u hemmhekk mbagħad isir trasferiment b'mod immedjat mill-kont tal-gvern għal kont tal-individu li jkun qed jagħti s-servizz. Dak il-voucher ovvjament ma jkunx jista' jerġa' jintuża u jinġabar mill-catering outlet. Għal-rigward il-voucher liħor ta' 20 euro se jkun color-coded mod differenti minn dak li huma l-4 vouchers l-oħra li huma maħruġa mill-MTA u se jkun jistgħu jintużaw f'postijiet li attwalment kienu llistjati bħala NX1 jew NX2 fil-lista ta' dawk l-establishments li kellhom bżonn għajnuna u hemmhekk ovvjament il-persuna jista' jutilizzhom bl-istess metodoloġija. Grazzi. Ovvjament din naraw mekkaniżmu illi kif semmejna propju nhar it-tnejn illi għadda 34 miljun euro li se jmorru direttament għand negozji tagħna. Dan ifisser li b'kollox ser ikollna 34,000 ċittadin f'pajjiżna li se jirċievi dawn il-vouchers biex aħna nkunu jistgħu jintużaw fl-industrija. Settur ieħor illi xtaqt li nagħmel referenza għalih huwa dak marbut mal-mais industry li huma attivi ħafna fuq livell ta' turizmu fejn dawn ħafna minnhom kellhom pjani biex pereżempju jattendu għal fieri fuq livell internazzjonali. Minħabba dak li ġara propju fix-xhur li għaddew kellhom jitħassru dawn l-attivitajiet. Il-Gvern ser ikun qed jassisti wkoll lil dan is-settur fl-industrija fejn aħna se nagħtu riviżjoni sa 80% tal-ispejjeż tagħhom biex huma jkunu jistgħu jieħdu sem f'dawk il-fieri
ġifieri li tħassru propju fil-ġimgħat u x-xhur illi għaddew. L-eżempju wkoll ta' 7 ċenteżmu traħħis fil-petrol u d-diesel illi se jgawdu minnhom in-negozji kollha f'pajjiżna u ċertament din se timpatta b'mod pożittiv ħafna lill-industrija tat-turiżmu li kif nafu ħafna mill-ħidma hija marbuta wkoll ma' dan is-settur partikolari. Biss tara li anka ħwienet li jkollhom bżonn jagħmlu deliveries f'pajjiżna kif ukoll lil dawk li l-xogħol primarju tagħhom jinkludi vettura li b'xi mod jew ieħor se tkun qiegħda tintuża għal dan is-servizz. U wkoll it-tiġijiet f'pajjiżna illi ċertament ħafna koppji intlaqtu propju minħabba deċiżjonijiet li kellha tieħu d-dinja internazzjonali u hawnhekk aħna l-intenzjoni tagħna hija mhux biss ngħinu lill-koppji tagħna imma nkunu qegħdin intaffu mill-diffikultajiet li daħlu għalihom l-intrapriżi minħabba ċaqli li kellhom jagħmlu minħabba il-bidliet illi kellna. Xi mistoqsijiet? Nigel Mifsud minn Television Malta. L-ewwel mistoqsija hija llum il-Kummissarju Johansen li huwa responsabbli mill-interna l-Unjoni Ewropea qal illi l-pajjiżi membri għandhom jiftħu għal pajjiżi interni fih dan l-Unjoni Ewropea mill-ewwel ta' Lulju. Ġifieri Malta qed tara illi fl-ewwel ta' Lulju saħansitra tespandi għal non-essential travel għal pajjiżi kollha fih dan l-Unjoni Ewropea. It-tieni mistoqsija llum ħarġet lista ta' linji tal-ajru li se jkunu qed joffru servizz minnu lejn Malta mill-bidu ta' Lulju. Hemm diskussjonijiet ma' aktar linji tal-ajru li forsi nistgħu nsemmu eżempji konkreti minnhom illi qed juru interess partikolari li wkoll jivvjaġġaw minn Malta. U l-aħħar mistoqsija l-Kap Eżekuttiv semmejt illi Malta l-iktar li se tipprova tattira huma dawk ta' eta żgħira. Hemm xi avvenimenti partikolari li l-awtorità diġà qed taħseb fihom. Nafu li fl-aħħar snin kien hemm ix-xena tal-clubbing illi kienet partikolari. Hemm xi avvenimenti partikolari li Grazzi. Nibda mit-tieni mistoqsija, Iva, mhux se nagħti dettalji f'dan l-istadju dwar taħdidiet u interessi li hemm brabta ma' linji internazzjonali li b'xi mod jew ieħor jistgħu jikkunsidraw lil pajjiżna biex jagħmlu l-operat tagħhom. Dawn huma diskussjonijiet li għadhom għaddejjin għadhom ħajjin u attivi. Għall-ewwel mistoqsija tiegħek, mistoqsija valida ħafna, ninnota dak li qalet ukoll il-Kummissjoni Ewropea, ninnota wkoll li Malta ma qadix tistenna fuq livell Ewropew illi jkollna xi tip ta' guidelines kif se naħdmu. Malta aġixxiet b'mod konkret li meta aħna konna fil-deċiżjonijiet kritiċi meta se nagħlqu l-ajruport aħna ma qadniex nistennew li xi ħadd jagħtina s-sinjal. Bl-istess mod, bl-istess spiritu aħna dħalna għal din it-tani fażi importanti għat-turiżmu f'pajjiżna, attiva Malta wkoll fuq livell Ewropew f'dawn it-tip ta' taħdidiet, però ċertament aħna dejjem sħaqna fuq l-importanza li primarjament niftħu fuq il-kunċett ta' safe corridors illi Malta kienet wieħed mill-ewwel pajjiżi fid-dinja li mbuttajna din it-tip ta' linja partikolari. Ovvjament aħna insegwu dak li qed jiġri madwarna. L-idea li semmejna mill-bidunet li se nkunu qegħdin niftħu fi stadji differenti u fi ftit tal-jiem oħra se nkunu qegħdin nħabbru numru ta' pajjiżi oħra illi se nżidu ma' dawn id-destinazzjonijiet. Qabel forsi Johan jidħol u jamplifika fuq dan is-suġġett, konferenza stampa li kellna propju ftit tal-ħin ilu aħna varajna flimkien mal-Ministru José Herrera numru ta' attivitajiet li fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin niskattaw f'pajjiżna. Nafu li l-festi, kunċerti oħra ta' livell internazzjonali kellna għal din is-sena npoġġuhom ftit fuq xkaffa, però ma jfissirx li mhux se nagħmlu attivitajiet. Waħda mill-ewwel attivitajiet li ser ikollna mill-25 ta' Ġunju il qudiem se jkollna sinema fil-miftuħ fil-belt kapitali ta' pajjiżna u fil-jiem li ġejjin ser ikollna wkoll programm interessanti, dinamiku ta' kif aħna se nerġgħu nagħtu l-ħajja lill-belt kapitali tagħna. Ser ikollna ċans li nkunu qegħdin inħabbru dawn l-attivitajiet propju fil-jiem li ġejjin. Qalet tajjeb il-Ministru, ovvjament l-awtorità bħalissa għaddejja f'diskussjonijiet anke mal-awtoritajiet tas-saħħa biex naraw kif jistgħu jsiru dawn l-attivitajiet u iva se nkunu qegħdin naraw li dawn attivitajiet forsi anke b'mod differenti kif kienu jsiru mis-snin ta' qabel, imma ħankunu qegħdin naraw li t-turist meta jiġi Malta fl-aħħar mill-aħħar ħajjiġi biex jieħu pjaċir. U rridu nofrulu dak kollu possibbli biex attwalment nimlewlu l-vakanza tiegħu. Ringrazzjawkom.
Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdila grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' 50 euro għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta.